Rapporti qed jindikaw li l-PBS jaf jikkunsidra azzjoni legali wara ċ-ċensura li kien hemm fuq il-kanzunetta ta' Malta għal Festival tal-Eurovision dan wara li l-IBU għamel projbizzjoni fuq il-kelma Maltija kant. U allura il-kanzunetta ta' Mirjana Conte trid tiġi emendata. Issa mhux qed ikun esklusi li d-deċiżjoni tal-IBU tiġi miġġielda fil-qrati tal-Iżvizzera fejn ser issir il-finali. Kollox jindika li ċ-ċensura waslet wara pressjoni li saret mill-BBC. Fl-aħħar jiem il-PBS ikkonferma li kien lest għal diskussjonijiet mal-kantanta Mirjana Conte sabiex isiru tibdiliet minimi jekk hemm bżonn fil-kanzunetta kant. Il-kap eżekuttiv tal-PBS Kit Ketkut istqari li l-kanzunetta rebbieħa tal-Malta Eurovision Song Contest trid tkun li tipparteċipa. Għalhekk il-PBS jinsab diskussjonijiet mal-artista u l-awturi tal-kanzunetta biex jaraw x'tibdiliet minimi jistgħu jsiru sabiex jagħmluha aċċettabbli għall-IBU u bekk tiġi aċċettata għall-Eurovision li se jsir f'Basel. Minkejja dan l-iżvilupp Mirjana Conte assigurat li se tibqa' iffukata fuq l-Eurovision u se tirrappreżenta lil Malta bl-aqwa mod possibbli. Qed jingħati li dawn l-emendi li jistgħu jsiru fil-prodott finali li se nippreżentaw bħala pajjiż mhux se jkunu qed ibidlu xejn partikolari mill-kanzunetta li rebħet il-Malta Eurovision, kanzunetta li fi kliem is-CEO tal-PBS tant kisbet popolarità kif inhi bħalissa.